Kert en Mo. Song is jitlu ħafna. Bravo, Kert. 5061-4997 u għan number, il-numru li fejn tistgħu tibgħatu SMS u titlu fiċ-ċans li tirbħu rigali verament sbieħ. Magħna fuq il-putruni, fuq il-putruna, għandna lil Kert u lil Nicole. Kif aħna fik? Kif aħna ħares? Sibti ħati rabja miegħek. U xi rabja miegħek. Għaxina f'issat fuq il-Malti, allura. Runa, grazzi, grazzi. Mhux hemm qed min tikkoreġi dak li jkun hemm sontu neħdu għalina x'tikkoreġi. Ċajta miegħek, imma le ċajta ċajta kif. Le, le mhux ċajta, imma ħolja, thank you Kert anzi. Għax tgħidu ħares li po. Ħajja mela lija. Kert, stong verament xeqet li ħanka ma tkun bil-qeda u ġiet Nicole ukoll qed vera xeqet ilkom. Grazzi ħafna. Grazzi. Mela, ħanidu għakem tejn flimkien. Ħanibda naqra ladies, mela, mela. Nicole. Kju Nicole, hu Nicole, mela. Ovvijament, kuħat jaf inti il-tifla ta' Debi Sherry, sewa. Ovvijament, mux il-tifla, bis imma papa u koll, fakkarni xis mu palista għametju. Għazi kalla li ġiri, għidu għal-jom, mu sew. Importanti, semma mu mux, ekku, ekku. Kif dit il-ħajra bħala modella? Memeta kont zaħira minn dejjem kont minħares li dawn il-konkorsi u nejtaħ kem nishtiqek mur fuq il-catwalk, naħseb kull tfajla toħlom li tibda timmodella jkollha dak il-koruna u jekk. U fl-2019 ġiet l-opportunità biex nħossem f'Miss World Malta. U ovvjament kollox marse u spiċċajt irbaħt u rappreżentajt il-Malta ġewwa Londra fl-2019 f'Miss World. Mellux, mellux, x'iftakrek. U il-karriera tal-kant, bdejta minħabba il-mama, jew għax, I mean, all right, forsi tejni għax tara xatti kanta, imma kiet t-sforza, kum il-maġun għiex il-debja tajjina, jew minnek jek rit turi u koll li kapaxi t-kanta bħal-mama. Ifem, l-influenza mekki. Mux jek, dik dej. Ġifiri minn dukon zaħira, mużika tiela, mużika nizla. Għatma sforzati biex namel xaħġa biex nħossem. Jisu dejjem ħallitni fil-libertà u femina kif najt l-sħab nħobb nitbassas u nitdefi kollox, allura fejn tiġi opportunità jtu. Nara kien hemm il-Eurovision, il-lajn mal-pageant issa ħanħossem f'konkorsi. Ma importanti li I mean, li qed tagħmel tkompli tagħmlu. Eżatt. Qed tifhem mhux tipprova ħafna affarijiet. Dikki, dikki, mhux tipprova ħafna affarijiet u tieqaf. Le, le. Qed kif għadd inti kemm tajba li tkun tagħmel appassjoni. Eżatt, u minn dejjem kont miġbuda lej l-arti, ġifieri kemm nisfen il-balen, il-pjanu, ma il-kant, ġifieri dejjem. Dejjem kien għal-qalbi ukoll. Kert, ħaddi għalik. Il-bassa l-oħra fuq il-putruni. Jew il-bassa fuq żewġ putruni. Mela, Kert. Ħan nitkellmu miegħek fuq l-esperjenza li kellek ġewwa San Marino. San Marino. Mela, jiena segwejtek fuq Facebook u ġiet tkellimna ftit ukoll private messages, għax ovvjament diffiċ biex niltaqgħu. Eżatt. Fidej ħalli fidejk l-esperjenza u kif ġraw? Mela, jiena Lo għanet dis-sena ma morx San Marino x'tfajt eżempju diska Malta u ma ditlix, ma kellix diska l-Malta Eurovision. Dak iż-żmien ta' sottomissjoni konnet naħdmu fuq mill-its fil-qalb jien u Mark Ferri Lucas li jinti direttament il-produzzija wkoll. U producer partikolari kien qalli alla jkun hemm festival ġdid San Marino. Għalli festival tajjeb li ħati esperjenza differenti u kienet l-ewwel primissima edizzjoni, l-ewwel edizzjoni. U għet, l-għon għet kelli biza mis-safar waqt il-Covid, għet xi, għet tissa ċans l-insifer, għet tul ħansifer ħamel iktar effort biex ma neċ bat l-aeroplan għat t-riskju għal-xejn. U ġifiri, għankun għas ma s li kena jkun festival da' sekk segwit, għax over the weekend Twitter ġifiri kien. U kien hemm ġifiri mal-ħames nitt artist, emer sejħulhom nove proposte li ma jkunu stabiliti bħali. Però kien hemm jien naħseb kont wieħed minn dawk li ftit vera emerġenti għaliex għax miegħi kien hemm minn ġiet tielet f'Ex Factor Italia fest insemmija Kamil Kabaltiera, ġifieri jafuha miljuni fl-Italja. Ħalissa qed nisimgħu kien hemm ġifieri il-film tiegħek. Emozzjoni. Dak judges kien hemm mogħu. Every time I close my eyes, I see. Kanzunet oriġinali sewwa? Mela,
it-talent show zvolġek, l-ewwel auditions, ġifieri ma kien hemm over 585 auditionees, ġifieri. Mbagħad għażlu għamlu klassifika ta' 60. Jien fl-auditions, ġifieri performajt kanzun ta' Trainwreck, vera l-qalbi ħafna, James Arthur insegwu ħafna, u ġejt l-ewwel post, u mbagħad rebaħt is-semifinali tiegħi, u mbagħad għaddejt għall-finalisti ma li kienet l-iktar ħaġa importanti ma kien hemm Achille Lauro, Kristina Ramos, ġifieri artisti. Eċċitament galor, ovvjament. Mhux eċċitament, ħassejt nippreparat, ħassejt nippreparat. U Nicole, skuża ruħi ħafna għax hi Katja jien kont tagħmel lek. Ha, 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 ha